Il-ftehim bejn il-gvern u sptarijiet privati ser iwassal biex persuni li ilhom aktar minn sena jistennew biex jagħmlu test tal-MRI jinqdew mingħajr ħafna aktar dewmien. Eventwalment il-miżura tkun estiża fuq pazjenti oħra. Bħalissa hemm 3805 pazjenti li qegħdin jistennew li jagħmlu test tal-MRI. Min jitlob appuntament tal-MRI illum jingħata wieħed għall-2016. Il-Ministru għall-Enerġija u s-Saħħa Konrad Mizzi qal li din hija problema li ntirtet u permezz ta' viżjoni ċara l-Gvern ser inidi inizjattivi li joffru servizz tas-saħħa aktar effiċjenti. Fl-aħħar xhur diġà kien hemm żieda fit-testijiet li jsiru f'Mater Dei ta' kuljum minn 30 test kuljum b'dawn telgħu għal 55. Iżda dan il-ftehim huwa pass ieħor. Aħna nemmnu li f'dan il-każ is-settur privat jista' jgħin bil-qawwa biex innaqsu l-waiting list, joffrina spiża li mhix iktar għolja minn li kieku kellna nagħmlu aħna mod intern u l-pazjent qed jinqeda fil-ħin. Ġifieri naħseb dan huwa pass pożittiv fih innifsu. Dan mhuwiex ser ikun l-uniku ftehim bejn sptarijiet privati u l-Ministeru tas-Saħħa. Bħalissa dejjem b'konsultazzjoni mas-settur privat bdejnija biex naraw fejn huma jistgħu jagħtu daqqatit u jgħinu. Fil-xhur li ġejjin aħna se nkunu qed nippubblikaw qafas ta' kif public-private partnerships se jsiru fil-qasam tas-saħħa. B'dan il-mod is-settur privat ikun jista' jaħseb u jinvesti biex isaħħaħ il-capacity tiegħu biex jgħin lill-gvern. U perswas li dan se jgħin biex nilħu l-miri tagħna. L-impenn tal-gvern sabiex inaqqas l-inkonvenjent tal-pazjenti fl-isptar Mater Dei kien ċar sa mill-bidu. Fil-fatt din kienet weda ewlenija fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista.